Ġie ffirmat ftehim soċjali ieħor, din id-darba ma' żewġ tidjar li joffru għajnuna lill-vittmi nisa ta' vjolenza domestika. Il-ftehim bejn il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali u l-Fondazzjoni Dar Merħba Bik se jissarraf finanzjament ta' aktar minn €1,000,000 fuq 3 snin u jkopri servizzi li jingħataw f'żewġ tidjar li jinsabu tefa' ta' ġebla l-bogħod minn xulxin bħal Balzan. Dar Merħba Bik toffri kien temporanju lil dawn il-vittmi bħalissa tilqa' 14 il-familja, filwaqt li Dar Santa Bakita toffri shelter lil dawk li ma jkollhomx fejn imorru wara li jsegwu programm terapeutiku f'Dar Merħba Bik jew f'xi shelter ieħor li joffri servizzi lil dawn il-vittmi. Bħalissa Dar Santa Bakita tilqa' fiha 3 familji. Il-kap ta' servizzi u amministratur Elaine Pavija spjegat li ż-żewġ tidjar jingħataw lill-Fondazzjoni mill-komunità tas-Sorijiet tal-Good Shepherd li ilhom f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 160 sena. Ovvjament fiż-żewġ tidjar tagħna jingħata programm terapeutiku magħmul individwalment tal-familja bil-bżonnijiet holistiċi tal-familja huma 2 programmi residenzjali biex ukoll ngħinu nisa li jkunu telqu mis-servizzi tagħna jkun kollhom bżonn għajnuna, so aħna hawnhekk qegħdin 24/7, ikollna min iċċemplinna at any time of the day u nagħtu l-għajnuna, jiġifieri nippruvaw holistikament ngħinu kemm jista' jkun il-vittmi anki min għandu xi mistoqsija u jrid iċempel fis-satra tal-lejl at any time aħna lek qegħdin hawnhekk. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali FALZON qal li l-vjolenza domestika hija pjaga soċjali li tinsab f'kull soċjetà u l-vittmi għaddu minn trauma kbira għaliex isibu l-vjolenza fil-post fejn suppost isibu l-imħabba. Għawek qed nitkellmu fuq vittmi ta' vjolenza domestika, qed nitkellmu fuq ftehim b'saħħtu tal-fuq minn €1,000,000 fuq mifrux fuq 3 snin u allura dak jibuklu l-ikbar xhieda u l-ikbar impenn li nistgħu nagħmlu bħala pajjiż u bħala amministrazzjoni li dejjem minna fil-ġustizzja soċjali.